Niftakarin kont sirtlek qalbek, meta minn nofs lilek warrat, bidmuħ f'għajnek provajt fissirli, iżda l-xejn intbkejt għax jintlat, iżda llum jiena erġajt lura għalik, għax naf li int ma kellekx tort. Kien jidher dak li qalu fuqek il-ħbieb, issa naf li ma kellekx tort. Issa jiena erġajt lura, fittixtek sew